Argument bejn erba' tfajliet barranin li seħ matul tmiem il-ġimgħa li għadda f'Paċeville wassal biex waħda minnhom sofriet feriti gravi kawża ta' ksur, bit-tlieta l-oħra spiċċaw fil-qorti jammettu l-akkużi fil-konfront tagħhom. It-tlet akkużati Spanjoli ta' bejn is-16 u 18-il sena is-sibt li għadda kienu fis-stabiliment tad-divertiment fejn argumentaw ma' studenta Franċiża li kienet ma' ġuvni. Dan kif it-tlieta kienu qed ifittxuha tant li spiċċaw iġebduha minn xara. Kawża tal-aggressjoni l-Franċiża spiċċat ukoll bi ksur fida wara li tkaxxiret għal diversi metri mill-Ispanjoli. Hi seta' tissofri minn feriti jar li kieku żagħżugħ li kien magħha ma intervjenix fil-ħin biex iwaqqaf lill-oħrajn milli saħansitra jaħarqula xara. Fil-qorti jingħad li tliet Spanjoli ħarbu mill-post iżda kienu arrestati ftit wara f'Lukanda wara li l-pulizija rċeviet informazzjoni dwar fejn kienu. Minnaħa l-oħra l-Franċiża marret pajjiża biex tingħata l-kura b'missiera jattendi s-seduta tal-qorti f'isima. It-tlet fajliet Spanjoli kienu akkużati li kkawżaw feriti gravi għalkemm mingħajr intenzjoni li qedu ħajjet il-Franċiża fil-periklu. Igwidati minn interpretu u avukati huma ammettew l-akkużi wara li l-qorti tagħhom permess iċemplu lil qrabathom. Il-qorti mexxija mill-maġistrat Ian Farrugia ċanfret li tliet akkużati tant li informatom li jekk jerġgħu jagħmlu qatt kriminali jekk f'pajjiżna jispiċċaw il-ħabs. Madankollu ma nataw il-libertà proviżorja b'numru ta' kundizzjonijiet fosthom garanzija personali ta' 1000 euro kull waħda u li ma jistgħux javviċinaw lil vittma l sena. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-ispettur anzjan Nikolaj Sant fil-waqt li l-avukati Franco De Bono, Marion Camilleri u Daniel Buttigieg deru għall-akkużati.